Mandu bżon ebda introduzzjoni. Mana fl-istudio Franco De Bono. War rezultat tal-Konsulli Lokali, Franco De Bono jgħidilna li dak li kienet jgħid dwar is-sentiment tan-nies issa ġie pruvat fir-riżultat tal-Konsulli Lokali. Għodu magħna daw iż-żewġ intervisti llum it-tnejn u għadha tlieta ma' Franco De Bono wara r-reklami. Fittex fejn tipparkja biex tagħmel l-qadi tiegħek ġewwa l-belt? Is-soluzzjoni hija MCP Car Park ta' Floriana, fejn qed joffri rati vantaġġużi dawk ta' 0 euro u 50 ċentesmu għal satejn u 3 euro għal tliet sigħat. Mela pparkja l-karozza tiegħek ġewwa l-aħjar parkeġġ viċin il-belt. MCP Car Park. Studio 7 presents. You want to emotionally engage your audience. The mindset to understand you. We have the enthusiasm to perform. Our work is all about passion, results, and success. In an ever-changing world where your image and message need to excel, you need a partner with confidence and experience. Stress-free event organization, customized sales and installations, cutting-edge production services. Creative communication solutions. We work hard and efficiently. We are trained and exposed to the latest technology. Your achievement is our mission. We are passionate about you as you will be about us. Our synergy will energize, engage, and ultimately captivate your audience. Open your door to success. Xemx u xita alla jaf meta, it-temp jinbidel f'ħakkatajn għalhekk trid tafta f'idejn l-esperti. Tinet, twapet, gazebos, sufanijiet u għamara għal barra, dwar u effetti speċjali u maftit mela ħafna affarijiet kazapinta exhibitions and events jistgħu joffrulek. Għalhekk jekk għandek xi attivitajiet fuq barra, eżibizzjonijiet, jew xi tieġ, ċemplilna issa għal stima. Franco De Bono, erġajna l-tqajna. Intervista b'żewġ partijiet, illum it-tnejn u għadha tlieta. L-ewwel ħaġa li se nistaqsik hija di, jiġifieri qegħdin ġimgħa wara l-Kunsilli Lokali, inti esprimejt ruħek sewa f'kummenti fuq web portals sewa fil-Parlament. X'inhi l-analiżi tiegħek tal-riżultat? Jien naħseb l-analiżi tiegħi dik li kont qed nagħmel qabel il-niġi mat jekk mhux xhur ngħid l-istess affarijiet. Jiġifieri jiena dak li kont qed ngħid kien is-sentiment tal-poplu hemm barra. Jiġifieri jiena meta tkellimt u meta ħadt ċerti pożizzjonijiet, taw pruvaw jgħidu, isma', imma inti m'intix qed tirrappreżenta s-sentiment hemm barra. Fil-verità dawn l-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali u rew totalment bil-maqlub, mhux biss fid-distrett tiegħi. Jiġifieri fejn jekk min isir iżball, tlifna kunsilli ħalk il-kop jekk min isir iżball. Pietru Paul Busuttil, sfortunatament ngħid, tajjeb tilef is-sindakat f'ħalsafi dejjem minn kemm ilhem il-Kunsilli kellna sindku nazzjonalist. Imma
أو نك مش نكولجيك فورسن زيت مش ما نيج نكولجيك بارتي سيفير بيش نتكلم انت انفلونسايت يدر لي انفلونسايت بارتي من الالتورات مش ين انفلونسايت لا ما يسا كون انفلونسايت هاني دو بيترو بوزوتيل organizza petizzjoni fil-konfrontijak. Organizza petizzjoni fil-konfrontijak, għalix? U inti ma qatx ċiċi beċi ma tgħidx. Ħan ispjega ma x'ha għamilt li 6 punti. Jiġifieri, one, mhux jien influwenzajt in-nies, jien kont mill-bidu il-vuċi ta' dawk in-nies. Mhux jien influwenzajthom, jien kont il-vuċi tagħhom. Jekk dawk kienu qed igergru bil-mod kif qed jitmexxa l-gvern, u għadhom qed igergru u esprimew id-disapprovazzjoni tagħhom fil-mod kif qed jitmexxa l-gvern. Mhux jien influwenzajthom, jien kont il-vuċi tagħhom from day one. Waħda. Pietro Paolo Busuttil. Tajjeb, jiena Pietro Paolo Busuttil xorta jiddispjaċini. Inti għatli ma qatċi ċibeqe. Ovvjament, jiena għaliex ġiet organizzat tal-petizzjoni li mbagħad ħadd ma jfsar minna. Għax kulħadd iddiża soċja ruħu minna. Tajjeb, jiena ċempluli nies isma' ġew il-petizzjon ta' għalaqtilhom il-buffiċċhom, isma' ma kellimthomx. Isma' jien mhux ħa niffirma, mela jien ma nkunx nafx x'qed nisma' fid-distrett. Jekk appena jien 4 snin ilu jiena minn dak id-distrett tlajt sparat minn Flok Luz Galia u Helen D'Amato. Jekk il-poplu ta' ħames distrett bat messaġġ ċar li rrid xi ħadd li jisimgħu u li jkun il-vuċi tiegħu mela nistgħu nagħmluhom hekk. Tajjeb, u fuq Pietro Paolo Busuttil ma qatt xi ċibeq għaliex. Għax ovvjament hu għamel ċerti dikjarazzjonijiet li jiena kelli nirrebat tiegħu. Imma waqft hemm. Jiena bqajt ngħid li jiena nirrispett li Pietro Paolo Busuttil u xorta jiddispjaċini u għadta fil-Parlament din il-ġimgħa. L-isfortuna x'inhi? Jiena naħseb jien u Pietro Paolo Busuttil għandna xi ħaġa komuni. Vittmi ta' deċiżjoni żbaljati ta' Paolo Borġolivir. Għaliex Paolo Borġolivir? Għax jiena naħseb li aktar għat-track record ta' Paolo Borġolivir f'dal-ħajr ba' snin kien hemm l-elezzjoni tal-MPs. Ir-referendum tad-divorzju u issa dawn l-elezzjonijiet naħseb m'għandix għalfejn għad-dokumenti jien apparti affarijiet oħrajn. U għilni ngħid. Tistenna li xi ħadd pal ejja ngħidu ma jkunx Paolo. Jiena naħseb li qed nirridikulaw sistema politika. Jien naħseb li qed nirridikulaw. Ma mebda accountability għadek. Il-Prim Ministru jien inni nitkellem fuq l-accountability. Xhur jekk mhux snin, inkluż billi draftet li ġie dwar il-finanzjament tal-partiti, qed nirridikulaw sistema politika. Tajjeb, għax jiena li l-Prim Ministru jiġi u jgħid. Perispett kollu jien kont wieħed mill-iktar nies leali lejn Lorenz Gonzi, u Lorenz Gonzi jaf kemm kont jien nazzjonalist wilidt u nazzjonalist immut, u Lorenz Gonzi jaf kemm kont leali lejh. Tajjeb, però birrispett kollu. Il-Prim Ministru jrid jara minn fejn qed jieħu l-pariri. Min qed jagħtih il-pariri qed jiżvijah. Min qed jieħu l-pariri qed jagħtih pariri ħsiera. Minti dejjem tgħid li jieħu l-pariri ma jista' jkun jieħu deċiżjonijiet li jkunu żbaljati wkoll u għax jien ma naħsibx li ma naħsibx li huwa persuna li ma jieħu ebda deċiżjoni tiegħu nifsu jiġifieri. Jieħu deċiżjonijiet imma il-format in-nies qed igergru mill-format tal-gvern kif qed imexxi, jiena tkellem fuq oligarkija. Fil-partit klikka li tiġi mbagħad translated into an oligarchic form of government. Jiġri klikka fil-partit. Li tiġi translated into an oligarchic government. Jiġri klikka fil-partit u oligarkija fil-gvern. U n-nies jidru u jingħad mal-ewwel fir-reazzjoni tiegħi. Il-problema qegħdin fil-kabinett. U għad li l-poplu bat messaġġar lill-oligarkija. Irridu pajjiżna lura. X'inhi r-reazzjoni tiegħek għal-fatt issa għal-fatt li ġimgħa tgħid qabel kien hemm il-kontestazzjoni għall-kap? Fej kien hemm il-maġġoranza kważi assoluta bl-eċċezzjoni ta' kemm persentaġġ żgħir. Persentaġġ rilevanti wkoll. Għax għal kemm hekk ġieli l-analiżi. Mbagħad wara fir-riżultat. Jiena naħseb. Mill-kursu lokali kien isu svolt. Diġà fimtek il-domanda tiegħek. Jiġifieri, l-ewwel net dik l-elezzjoni jiena tajt kumment anke naħseb lill-Malta Today u lill-ġurnali oħrajn, illi jiena li tmur għall-elezzjoni tal-kap. Min għar ma tagħmel daħħal fis-seħħ il-liġi dwar il-partiti politiċi u l-finanzjament tal-partiti, jiena naħseb li it wasn't what was not on. Jekk inti għandek waħda mill-ikbar problemi, il-partiti politiċi huma the most unregulated bodies at Maltese law. Inti ħadd mura l-leadership contest, jena jgħidula contest. Għax ovvjament jekk il-partiti. Ma spjega da xej semmi, għax da punt li jiena nifmek, imma inti qed tgħid il-finanzjament tal-partiti hija marbuta u l-partiti politiċi. Ma l-partiti politiċi u hija marbuta għat trasparenza fil-votazzjoni interna l-partit. Għalfejn da? Spiega ma iktar da. Għan spiega. Għan kelma oligarkija, jinn nafa, ma jinnisa għadhom għamħawdin xini oligarkija. Ma kif torbot dil-finanzjament ma kif u jħed jivvota f-partit? Jek wara dan kollu nisa għadhom għamħawdin irridu daqxejn u koll, jieħdu ftit interessu jitċekjaw. Għaxan kadin, ġifri il-votant
Irrit jihufti tiktar interess biex informa ruħu naħseb jiena. Tajjeb, jiġri, punti ħollinħob nagħmel, aħna nipparteċipaw ħafna fil-proċess politiku. Però ma fejn qed inġibu l-informazzjoni. Il-Parlament għadu bir-radio. Jiena tkellmet fuq demokrazija tar-radio. Tajjeb, issa. Semmili dal-punt tal-finanzjament. Il-punt tal-finanzjament. Il-liġi li għamilt jien, tajjeb li ħadd mill-liġi Ingliża u mill-liġi Ġermaniża prinċipalment. Titkellem fuq il-partiti politiċi, ġifieri l-liġi dwar il-partiti politiċi. Għax għandna liġi anke fuq il-klib, imma fuq il-partiti politiċi per se m'għandniex liġi li tirregolhom. Ovvjament titħallihom f'ċerta libertà għax huma qdiet volontari, però titirregolhom. U mbagħad partu hija dwar il-finanzjament tal-partiti. Jiena waħda mir-rekwiżiti li għamilt hija li partit politiku jkun reġistrat mal-Electoral Commission. Għaliex? Għax nassum aħna smajna f'elezzjonijiet tal-leadership għaw Malta. Elezzjonijiet tal-leadership pereżempju fil-Labour Party kien hemm ċerti allegazzjonijiet. Tajjeb, issa dikka kien każ estrem. Jista' jkollok affarijiet inqas, jista' jkollok ċerti influenzi. Allura jekk daw reġistrati mal-Electoral Commission, tajjeb, jista' jkollok inti ġim issemma' wkoll il-mod kif isiru l-elezzjonijiet. Għall-kunsillier li mbagħad jivvutaw għall-kap, li da ħafna minnhom laqas isiru elezzjonijiet. Ankemmek. Infatti kien hemm konferma li ħafna mill-każini n-nies eletti ġo fihom mhumiex eletti ma' magħżula. Mela dak l-ewwel element, it-tieni element, l-element tal-finanzjament. Ta' żgur li hija ixu ċentrali u kardinali, jekk inti għandek deputat bir-rispett kollu, qed isemilek oligarkija, qed isemilek klikka. These are power and money networks. Il-flus. Jiena qed inkun naf dak il-persuna x'qed jagħti lill-partejt u forsi x'qed jieħu lura. Jiena inkun naf da minn wara l-kwinti bil-flus x'inhu jagħmel. Jena. Ifet għol, għed titkellem mod ġenerali. Ġejn li flow fit-tmim tal-ewwel parti tal-intervista ma tinkomplu għada it-tlieta, ma xtaqt, wara fl-ewwel parti tal- fl-aħħar parti tal-kontestazzjoni, mbagħad kellem il-Kunsill Ġenerali u l-Prim Ministru ħabbar li għażel il-Sami Busuttil bħala d-delegat tiegħu. Anke jemmek. Inti kif interpretajt hadi? Ħani ċara ftit din il-biċċa ta' xogħol. L-ewwel nett biex inkompli weġġieb id-domanda tiegħek, l-ewwel nett 5.6% jew kemm kien hemm li ma appoġġjawx lil kap mhuwiex ammont irrilevanti. Jiġri fejn għandek kien hemm kontestant wieħed u kellek 5.6% illi ma appoġġjawx lil Lorenz Gonzi li dik ukoll wieħed irid jenalizza. Għax da, għandek one man race. Tajjeb u kellek 6% li ma appoġġjaw minn kejja li kien waħdu. Issa jekk anke l-Prim Ministru stess ammettu stess lil gvern kien għamel żbalji. Ovvjament anke minn kellu aspirazzjoni li jsir kap ħadd ma jidħol, jekk il-gvern għamel żbalji ħadd ma jidħol u mbagħad jitfa' f'ħoġġu dawk l-żbalji. Dik waħda. It-tieni nett jiena semmejt ukoll kif il-not so conservative wing fil-Partit Nazzjonalista jista' jfisser dak il-vot tajjeb illi dik ġiet maqruda. Dik il-parti li kienet tkun rappreżentata minn Guido De Marco, minn John Dalli, illi dawk kien ħafna drabi jattiraw il-floaters u da the not so conservative wing jien ngħidilha, tajjeb, jista' jkun li dik ġiet maqruda. U di ġiet riflessa fil-vot tal-Kunsill Lokali. Fuq Simon Busuttil, għandek 40 sekonda. Fuq Simon Busuttil, ħabib tiegħi ħafna, tajjeb kollega tiegħi, l-argument li għamilt, mux li għazluħ jew mażluħx, imma l-argument li għamilt, tisma, kont jilli batejt, kont jilli ġelkom t-realizzaw biex il-Gonzi PN tiħduħ l-ura lej il-PN tal-poplu, jien semmejta fil-Malta Independent f'tiġġimgħat qabel. Isma, laqas id-diċenza naħseb kienet titlob li jien niġi offrut, ma kontx qed ngħid li jien ħaċċetta, però id-diċenza naħseb kienet titlob wara dak kollu li għaddejt minnu dawk l-insulti li qlajt. Mela sewwa, mela met biex taqla l-insulti tajjeb, però mbagħad biex tieħu l-proċess jieħdu ħadd ieħor. Mhux qed tajt għal Simon ta', good luck to Simon avviċinani, jiena lest naħdem miegħu m'għandix diffikultà, tajjeb, però id-diċenza kienet titlob. Mela, nirringrazzjak l-ewwel parti tal-intervista, ibqgħu magħna għada it-tlieta nagħmlu it-tieni parti tal-intervista ma' Franco Dabor, nirringrazzjak tal-LJF Reporting. Grazzi lilek.